Fil-waqt li l-każijiet tal-COVID-19 kull ma jmur qegħdin ikomplu jiżdiedu, il-pandemija tibqa' l-iktar ħaġa li qed tħasseb lill-poplu Malti u għawċi. Dan ħareġ minn stħarriġ li sar mill-ġurnal MaltaToday fl-ewwel ġimgħa ta' Marzu fejn ipparteċipaw aktar minn 649 persuna. F'dan l-istħarriġ 81.3% qalu li jinsabu mħassba fuq l-effetti li qed ħalli l-imxija tal-COVID-19. Ħareġ ukoll il-nisa u miktar inkwetati mill-irġiel fuq il-pandemija. Qed ngħixu f'ġenna f'dal-pajjiż, qed ngħixu f'ġenna f'dal-mument. Il-COVID tħasseb aktar il-pensjonanti milli dawk li għandhom bejn is-16 u l-35 sena. Meta wieħed iħares lejn id-dejta miġbura, irriżulta wkoll il-korruzzjoni f'pajjiżna qed terġa' tħasseb bi kbir lin-nies. Fil-fatt wara l-pandemija hija t-tieni l-iktar tema li qed tħalli lill-poplu Malti inkwetat u mħasseb bl-ambjent jiġi eżatt wara l-korruzzjoni.